it-3 ta' Settembru, tifkira obbligatorja ta' San Girgori l-Kbir, Papa u Tuttur tal-Knisja. Qari mill-Evanġelju ta' San Luqa, kapitlu 5, versi minn 1 sa 11. Darba il-kotra ditros fuqu biex tisma' il-kelma ta' Alla. U kien qiegħed f'xattla dira ta' Ġenezzaret. U ra żewġ dajjes qegħdin max-xatt. Is-sajjieda kienu niżlu minn fuqhom u kienu qegħdin jaħslu xbiek. Tela fuq waħda minnhom li kienet ta' xmum u talbu jaqla kemm xejn barra mill-art. Imbagħad qagħad bil-qiegħda u beda jgħallem lin-nies mid-dajsa. Meta temm li kellu jgħid, qal lil xmun aqdef il-barra fil-font u kalaw ix-xbik tagħkom għas-sajt. Wieġbu xmun u qallu: Mallem, għamilna lejl sħiħ nitħabtu u ma qbadna xejn. Imma laqiet tgħid int ħankala l-xbik. Hekk għamlu u qabdu kotra hekk kbira ta' ħut li x-xbik tagħhom kien għoddu nqasam. Għalhekk għamlu sinjal li sħabhom li kienu fid-dajsa l-oħra biex jiġu jgħinuhom. Dawk ġew u mlew iż-żewġ dajjes hekk li għal ftit merqux. Xmun Petru kif radan inxteħed f'riġlejn Ġesu u qallu: Dbiet minni mulej għaliex jiena raġel midneb. Għax baqgħu tassew mistaġba kemm hu u kemm dawk kollha li kienu miegħu għal dik il-qabda ħut il-qabdu. U hekk ukoll ġralhom Ġagbu u Ġwanni u lid Zebedew li kienu sħab xmun. Imbagħad Ġesu qal lil xmun: Tibżax, minn issa l-qudiem tkun taqbad in-nies. Meta mbagħad resqu d-dajjes mal-art, telqu kollox u marru warajh. Il-kelma tal-mulej tifħil lilek Kristu. Għaliex Ġesu wetta il-miraklu tal-qabda l-kbira tal-ħut? Ġesu rid juża din l-okkażjoni biex jagħti tagħlima importanti lid-dixxipli. Minkejja li xmun kien għajjen wara lejl jitħabat għal xejn, xorta waħda kompla jikkombatti għall-kelma ta' Ġesu. Infatti qallu: Laqiet tgħid int ħankala x-xbiek. Meta tħabbat wiċċek ma' diżappunti u fallimenti, inti tinsisti mal-mulej bħal xmun biex inti tisma' il-kelma tiegħu u tirċievi l-kmand tiegħu. Dan l-inċident jgħidilna verità importanti dwar kif Alla jaħdem fil-ħajja tagħna u permezz tal-ħajja tagħna għall-glorja tiegħu. Alla jistenna minna affarijiet akbar milli aħna nistgħu nagħmlu weħedna. Meta aħna nikkoperaw mal-ħidma tiegħu, aħna nwettqu ħafna aktar minn dak li nistgħu nagħmlu weħedna. Anzi, dak li fajnejna jidher impossibbli. Inti xud veru tal-ferħ tal-Vanġelu ma' dawk ta' madwarek u titlob għal ġirien tiegħek, għal sħabek tax-xogħol, għal qraba ħalli huma wkoll isur jafu lil mulej Ġesu u jikbru fil-għarfien tal-imħabba tiegħu. Mulej, imla lil qalbi bl-imħabba u l-modrija għal dawk li ma jafukx jew li ma jimxux warajk. Għamel li nkun xhud tajjeb tal-verità u s-salvazzjoni tiegħek għal familjari, għal ħbieb u għal kollegi tiegħi. Marija ommi għażiża, għallimni int inkun dixxiplu tajjeb ta' ibnek fuq l-istess eżempju tiegħek li int id-dixxiplu perfett tiegħu. Amen.